Fiċ-ċentru terapeutiku ta' San Blas f'Ħażebbuġ ittellet ċerimonja oħra ta' gradwazzjoni organizzata minn Caritas Malta, fejn numru ta' persuni iċċelebraw it-tmiem b'suċċess ir-riabilitazzjoni tagħhom mill-vizzju ta' droga. Fil-preżenza tal-President Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Arċisqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi, kif ukoll residenti oħrajn li għadhom għaddejjin bit-trattament f'Dar Charles Micheli u fiċ-ċentru terapeutiku għall-adolescenti tal-Ibwar fost oħrajn, iċ-ċerimonja kienet waħda mimlija emozzjonijiet. Għal dawn il-gradwati, il-mument kien ifisser aktar minn ċertifikat, iżda l-frott ta' snin ta' sfidi, sagrifiċċji u impenn biex jinqataw kompletament mid-dipendenzi. Għal aktar minn 35 sena, il-Caritas baqgħet toffri tama għajnuna lil persuni li sabu ruħhom maqbudin fil-vizzju, grazzi għal fundatur tagħha Monsignor Victor Grek li miet fi frar tas-sena l-oħra. B'tifkira tiegħu, il-komunità tal-Caritas għat-tieni darba ħallit siġġu vojt fiċ-ċerimonja f'ġest sinifikanti li jfakkar kif il-messaġġ tiegħu ta' mħabba u inklużjoni għadu jgħix fil-ħidma tal-organizzazzjoni. Fost il-gradwati, tkellimna ma' Rodrik Spiteri li għadu kemm ħasem fl-ewwel kompetizzjoni tiegħu tal-Ironman. L-istorja tiegħu hi waħda ta' kuraġġ, perseveranza u reżiljenza. Fil-kummenti tiegħu lil One News, Rodrik tkellem dwar il-mumenti diffiċli għadda minnhom tul il-vjaġġ tiegħu, għalkemm dejjem sab appoġġ qawwi mill-familja tiegħu u l-komunità tal-Caritas li qis bħala familja oħra. Dan is-sapport flimkien ma' determinazzjoni tiegħu enu ħieleb l-aktar mumenti diffiċli u jasal fejn jinsab illum. Għalih il-gradwazzjoni il-bidu ta' ħajja ġdida mibnija fuq il-kuraġġ, id-dixxiplina u t-tama, waqt li appella lil oħrajn li tilfu direzzjoni fil-ħajja biex jirrikorru għall-għajnuna. Bħalissa minn ikun għaddej minn addiction dl-ambis jara. Jien ma nitkasab xejn fil-ħajja tiegħi għax missemma l-isfel ħadd mhu perfett. Illum hawn il-kura. Tistix tieħu l-kura. Mill-esperjenzi koroħ tal-passat, Rodrik illum sab direzzjoni ġdida. Jgħid li minflok il-vizzju ta' droga u l-alkoħol, illum għandu vizzju pożittiv għall-isport u l-ħajja sana. It-taħriġ ta' kuljum sar parti mir-rutina tiegħu. Min-naħa tiegħu, id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt għallinna li waqt li l-gradwati kienu qed jiċċelebraw kisba importanti, il-proċess ta' fejqan ma jintem qatt. Il-ferħ huwa trement, ġifieri ovvjament hawnhekk qed nara naħseb fin-nies li qed jiggradwaw, ġifieri persuna li ilu jipprova jasal sa fuq dak il-palk mill-inqas 10 snin li jkun għamel prova jagħmel programm u mbagħad forsi kellu relapse u mbagħad għamel ieħor għamel żmien li kien qiegħed tajjeb u jkollu relapse jerġa' jiġi għall-għajnuna. Allura l-persuna bħal dak hija achievement enormi. U l-istess għal kollha kemm huma sfortunatament addiction hija xi ħaġa kera immens għal min jgħaddi minna jgħidilna laqqas irrida fuq l-aradu tiegħi. Allura rnexxielek tinqata' minna u tiġi fuq saqajk hija raġuni ta' ferħ kbir.